Sal-aħħar tal-2018 il-popolazzjoni ta' Malta kienet tot ftit anqas minn nofs miljun ruħ. Ftit aktar minn nofs tal-popolazzjoni hija rġiel. Dan kollu u aktar ħareġ minn analiżi ta' ċifri importanti li ħareġ l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Fuq medda ta' 10 snin jirriżulta li żdied sew in-numru ta' ċittadini minn pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea li qed jgħixu f'Malta. L-NSO spjega li matul is-sena akkademika 2016-2017 in-numru ta' studenti laħħaq il-ftit aktar minn 80,000. Fl-istess sena akkademika gradwaw mill-università jew istituzzjoni oħra f'livell terzjarju 11% aktar mis-sena akkademika ta' qabel. Dan filwaqt li n-numru tal-liema u akkademiċi kien qrib id-9,000 fejn 3/4 minnhom huma impjegati mal-gvern. Il-biċċa l-kbira tal-edukaturi huma nisa. Intant kien innotat ukoll titjib fil-prodott domestiku gross li sa tmiem l-2018 kien laħħaq 12,300 miljun euro, jew 11% aktar milli kien fl-2017. Bl-infiq tal-gvern ikun kontributur ewlieni għal dan it-tkabbir. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għall-Istatistika, il-Professur Albert Leone Ganado, spjega li l-2019 kienet sena mimlija ħidma għall-uffiċċju li jmexxiju illi sarfet f'ċifri pożittivi illi taw stampa ċara ta' kif il-pajjiż baqa' miexi il-qudiem. Dawk li huma figuri jidhru li huma pożittivi ħafna, speċjalment f'dik li huwa l-ekonomija kif espandiet. Qed naraw ukoll xi improvements f'dak li fejn jidħol l-ambjent, it-turiżmu baqa' jisplodi l fuq. Stoqsi dwar liema setturi jemmen li kapaċi jaraw titjib, il-Professur Leone Ganado qal li l-ambjent jibqa' settur li wieħed dejjem għandu jibqa' jistudja biex kulħadd jaraf l-irwol tiegħu fis-salvagwardja ta' dan. Meta nqabbluhom ma' pajjiżi oħra għad hemm bżonn li kulħadd isir konxju kemm irridu nibżgħu għall-ambjent tagħna. Intant, fatt impressjonanti li ħareġ mill-NSO huwa li s-sena l-oħra l-elettriku ġenerat minn pannelli foto-voltajiċi kien 15% aktar mis-sena ta' qabel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.